Il-membri tal-Gvern fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi komplew joħorġu wonqu mal-Konrad Mizzi u minflok ikkundannawh spiċċaw iddefendew bil-vot tagħhom. Dan ħareġ waqt il-laqa tal-PAC kif l-eks Ministru tal-Enerġija u l-eks mexxej Laburista Konrad Mizzi ma derx quddiem dan il-Kumitat bid-deputati Laburisti ma jikkundannawx l-aġir ta' Konrad Mizzi anzi spiċċaw ivvutaw kontra mozzjoni ta' kundanna. Jekk qed taqblu mal-pożizzjoni tal-kollega Kerel Aquilina, x'diffikultà għandkom tivvutaw magħna. Ma taqblux, ma taqblux. Su President, u evidenti li jridu jkomplu jipproteġu Konrad Mizzi, full stop. Is-seduta kienet ikkaratterizzata minn ħafna interruzzjonijiet bil-membri tal-Gvern deru skomdi f'kull kelma li bdew jgħidu. Mela, ħanamel statement jogħġbok. Qed tivvutaw issa. Iwa, ħanejta li issa nivvota kontra. Qed tagħmel? Qed tirrifjuta, Mr. Chairman. Ma x'inhi il-biża li tivvutaw? Ma allura vera dal-kumitat illi fl-opinjoni X'in il-biża li tivvutaw kontra Konrad Mizzi? X'in il-biża li tivvota kontra Konrad Mizzi? Għadek qed tibża minn Konrad Mizzi. Mhux jogħġbok dak li qed ngħid. U x'għandek raġun saqs in-nies kemm saraq nies. Waqt il-laqa, iċ-Chairman Beppe Fenegadami għalli dak li jagħmel Konrad Mizzi qed jagħmel ħsara lill-klassi politika kollha u allura dan il-Kumitat għandu joħroġ bleħen wieħed biex jikkundanna l-aġir tiegħu. U allura l-appell tiegħi lilkom huwa biex aħna bħala kumitat wieħed lil Konrad Mizzi nibatulu messaġġ li dak li jagħmel huwa ħażin. Dak hu l-appell tagħna. U mbagħad nagħmlu għat-talba biex jaġeġi forsi jara d-dawl fit-triq ta' Damasku. Imma jekk kapaċi aħna bħala kumitat, intom ir-rappreżentanti tal-Gvern, tqumu għaw tħarsu lejn Konrad Mizzi u tgħidulu int għamilt ħażin. Int għamilt ħażin. Int qed tagħmel ħsara lilna l-koll, lill-klassi politika kollha. Il-deputat Kerel Aquilina għalli dan il-Kumitat għall-ewwel darba fl-istorja jinsab f'sitwazzjoni fejn membru parlamentari rrifjuta li jattendi għall-laqa. Jien qed nipproponi, u issa fil-każ ngħaddu għall-formalità għax. Jien qed nipproponi illi dal-Kumitat għandu jieħu l-pożizzjoni illi meta għandek Ministru, Segretarju Parlamentari, ex-Ministru, deputat, kwalunkwe uffiċjal li jintalab jiġi jagħti x-xhieda tiegħu dwar flus pubbliċi qed nitkellmu hawn qed nitkellmu dwar miljuni kbar. Mandu qatt ikun illi dak il-persuna jirrefjuta. Hemm is-salvagwardji legali kollha possibbli bħalma rajna anke fis-seduti li għaddew, imma mhux jirrifjuta li jiġi hawn għal xi għandu informazzjoni li dal-Kumitat għandu bżonna biex jagħmel l-analiżi. Ryan Kallus min-naħa tiegħu qal li mhux aċċettabbli li deputat jitratta l-Kumitat b'dan il-mod b'nuqqas ta' rispett anke lejn il-poplu li eleġġieh. Għalija huwa insult kbir lejn min eleġġina kollha kemm aħna irrispettivament mill-liema partitu. Huwa insult kbir li inti tiġi u taqgħu tqum minkejja li votawlek in-nies li sempliċement tiġi hawn u tirrispondi d-domandi fuq xiex fuq l-ikbar kuntratt li qatt tingħata fl-istorja ta' pajjiżna mill-indipendenza l hawn. Jiena għalhekk għalija u għal din in-naħa tal-mejda mhix aċċettabbli ir-risposta li ta'. Intant fil-bidu tal-laqa Beppe Fenegadami ġibet l-attenzjoni dwar il-fatt li l-Electrogas baqgħu ma batux il-minuti tal-kumpanija. Id-deputat nazzjonalista qal li s-segretarja tal-Kumitat għandha tħarrek id-diretturi ta' dawn il-kumpaniji biex jagħtu l-informazzjoni kollha lill-PAC.